mixħuti fi Kristu Re. Grazzi ta' din l-opportunità li tajtuni biex innaqat magħkom f'dan il-jum tan sabeħ tas-solenità ta' Kristu Re. Ferħan ħafna li qed naqsam magħkom l-esperjenza tiegħi bħala monaco kontemplattiv fil-monasteru tiegħi ġewwa Ruma. Din is-sena dedikata lil ħajja konsagrata, is-solenità tal-Unzjata iffestiġġajt il-25 sena anniversarju tal-professjoni tal-ħajja monastika tiegħi. Ġurnata importanti u speċjali mhux biss għalija u għall-komunità tiegħi imma wkoll għall-Knisja Universali. M'għandix il-sin biżżejjed biex inod ħajli l-Alla li jażinni biex inkun tiegħu. Fil-ktieb tal-Anja tal-Anijiet insibu l-Alla jixtieq jiftaħ storja ta' mħabba mar-ruħ tagħna. Iva, Alla u imħabba u imħabtu għal kull wieħed waħda minna i personali mingħajr kondizzjoni ma tafx waqfin u lanqas dewmien, kreattiva, infinita u eterna. Il-vokazzjoni tiegħi kontemplativa jien inħu gost insejħilha l-bewsa ta' Alla għalija. Kull stedina minn Alla l-ħajja reliġjuża hija invit biex tidħol f'relazzjoni intima u vera miegħu li mill-eternità sejħilna bisimna u għażilna biex inkunu tiegħu fl-imħabba. Nistaqsi spiss li l-nifsi għaliex Alla xeħet għajnej fuqi u mhux fuq ħadd ieħor meta jiena tant offendejtu. X'meravilja ta' mħabba għandu għalina dan Alla tagħna, jiċċekken, isir xejn quddiem il-kreatura tiegħu u jitloba mħabbita, donnu ma jistax jgħix mingħajrha. L-umiltà t'Alla hija infinita. F'Żożiti kelli attrazzjoni kbira għal dak li sabeħ, l-arti, il-mużika, il-teatru, il-baħar, in-natura, insomma dak kollu li jpaxxi u jaxxa il-qalb tal-bniedem. Illum ninduna li mingħajr ma kont naf kont qed infittex bħas-salmista il-wiċċ ta' Alla, la bellezza per eċċellenza, li sbaħ wieħed postulit il-bnedmin binna il-profeta David. Alla fl-erf infinit tiegħu kien qed jinqeda biżbuħija tal-ħolqien biex iwassalni ġewwa dirajh, lajn ta' kull ġmiel u verità. Il-konversjoni tiegħi nafa permezz ta' ħolma li bidlit l-ħajti mill-lejla n-nar, esperjenza qawwija immensa per-rajtu fimt blajnejn tal-qalb li lax qawwi l-ġmiel ta' din l-art u ma biss rifless ċkejken tell quddiem miżbuħija u l-eternità ta' Alla. Issa kont lest anke li nimxi fuq in-nar biex ikun tiegħu. Kollox jibda minn sejħa, Alla jixtieq jidħol fil-ħajja tagħna. Il-bniedem imsejjaħ minn Alla għandu dmir li jirrispondi. Għalhekk bħal Abram ħallejt kollox, dari, xogħli, ħbibi, pajjiżi u l-familja tiegħi. Ħajti ġiet okkupata unikament b'din il-preokkupazzjoni, it-tfittxija ta' Alla biex nisemgħu. Kelli f'moħħi proġett kbir għall-futur tiegħi, imma Kristu ħassejtu jgħidli li min isib il-ħajtu jitlifa u min jitlef lil ħajtu minħabba fija jsiba. Għalhekk koddejt kollox bħala telf biex inkun biss ta' Ġisu, fejn illum ninsab tant ferħan bil-ħajja fekonda li għannaqta leħ. Naturalment ma jfissirx li fil-mixja tiegħi ma nintaqax ma' diffikultajiet, ma dawn huma momenti speċjali, teżori kbar biex nikber u nimmatura dejjem aktar fir-relazzjoni miegħi nnifsi ma' ħut il-patrijiet u ma' Alla. Huma momenti ta' għożla kbira r-ruħ li tixtieq tgħum fil-baħar infinit tal-imħabba tiegħu. Beħbiss issib il-kien ta' qalba. Is-sejħa monastika hija responsabbli ta' erusija ma' Kristu. Grazzja speċjali biex tidħol faqda intima personali u profonda ma' Ġisu. Hija bħala tan-nieqa bejn il-missier u ibnu l-maħbub. Tiġi f'moħħ il-parabola tal-iben il-ħali, storja ta' kull jum u ta' kull żmien. Hija mħabba l-aktar kbira li Alla jista' jagħti lill-kreatura tiegħu wara d-don tal-ħajja. U jixtieq iħaddanna ma' qalbu, jiftaħ storja personali mar-ruħ tagħna, jikteb qalbna sinfonija mill-isbaħ. Imma Alla jirrispetta r-rieda tagħna, nistgħu anke nirrifjutawh, ngħidulu le, jew nsibu mit skuża biex minn għalina ħan niġġustifikaw lilna nfusna miegħu. Bħalma għamlu l-mistednin għall-festa tal-parabola tal-Vanġelu. Jien kull ma għamiltu Eġiptu iva, emmint fil-kelma tiegħu u ħallejtu jagħmel bija u fija dak li jritu. U kieku kelli nerġa' nitwielet kont nagħmel l-istess għax bħalu qatt ma sibt u lanqas nista' nsib. Intlaq f'diraħ bħal tarbija f'ħoġor omma għax Alla hu fidil u qatt ma hu ħajjitħaq jew qarraq bil-bniedem.
Wara l-konversjoni tiegħi, Ġesu beda jaħdem fija xogħol ta' bitzila mill-isbaħ mill-aktar fin. Kien qiegħed ineżżani mill-passat tiegħi u jlibbisni bih. Għamet fija attrazzjoni kbira talb. Kont imxemna u mifni bħal ċerv bilaġġ wara tant snin ta' nixfa spiritwali. Bdejt inħoss qalbi li Alla jridni nikkonsagra lil nnifsi f'ordni fejn il-patrijiet jitolbu li nar bħal Musej tiraħ merfuwa fuq il-montanja. Kollox kien jurini li mhuwiex qiegħed isejjaħli biex nevanġelizza, imma biex ninterjorizza imħabba fil-qalb tal-Knisja, biex bit-talb u faqda intima miegħu inqaddisha minn ġewwa. Alla xtaqni nkun bħal eruq moħbijin fl-art biex is-siġra il-ġisem mistiku ta' Kristo tagħti il-frott abbondanti. Fid-dialogu siket ma' Alla u faqda intima miegħu permezz tal-għotja ta' ħajtu lilu il-Monaco jikkaġuna effetti pożittivi fid-dinja u dan iħalli riperkussjonijiet kbar fil-emit tal-bniedem. Ġesu stess jgħidilna min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott. Nimmaġina l-vokazzjoni tagħna bħal qalb li tippompja d-demm fil-ġisem kollu tal-Knisja. Jatħaddan l-aħwa kollha bla limiti ta' spazju u ta' żmien. Il-ġurnata tagħna tibda ħafna qabel iż-żernieq inqumu bil-lejl fit-3:30 biex nitolbu fuq l-eżempju ta' Ġesu li kien iqum bil-lejl biex jitlob. Il-lejl minħabba l-kwiet u l-intimità tiegħu u żmien l-aktar prezzjuż tal-ġurnata. Ħassiġar li fiskit tal-lejl inatfu l-arja hekk it-talb ta' bil-lejl huwa bħal kalamita li tiġbed teżori ta' grazzi fuq il-Knisja u l-umanità kollha. It-tokki tal-qampina jissejħuna 7 darbiet matul il-ġurnata biex imorru f'riġlejn Ġesu ħalli bħal ġisem ta' Kristu u vuċi tal-Knisja ninterċedu għal bżonnijiet l-aktar urġenti tad-dinja. Ħajjitna bħal profezija li bl-eżistenza tagħna tgħid permezz ta' xhieda sikta u elokwenti li Alla jeżisti u huwa l-kontentizza u l-aħħar destin tal-bniedem u tad-dinja. Il-Monaco ma jiddisprezzax il-ħajja jew id-dinja, anzi il-kontrarju. Biss jekk tħobb li d-dinja tkun kapaċi tagħna il-ħajja tagħna biex toffrija liberament u bla ebda kondizzjoni. Ħassiġra li tissapporti sħana kollha tax-xemx biex tagħti lill-oħrajn il-frisk tad-del tagħha. Bħal Marija li ħliet vażett prezzjuż tal-ingwent biex tidlek bih riġlejn Ġesu u d-dar intliet bil-ħujja tal-ingwent, hekk aħna naħlu ħajjitna l-bini spiritwali tal-ġisem mistiku ta' Kristu. Xi grazza kbira taħli ħajtek għal Ġesu. L-erba' ħitan li dawru l-monasteru huma simbolu ta' separazzjoni u ta' aspirazzjoni profonda. Jagħtu xhieda ta' firda u jalqu l-aħwa fil-komunità. Jifirdu mid-dinja imma mhux mill-imħabba. Il-Monaco huwa separat minn kulħadd biex ikun maqut ma' kulħadd permezz tat-talb u l-offerta tiegħu innifsu għal Alla. L-imħabba pura biss tista' salva l-umanità li ġarbet feriti kbar minħabba dnub. Eżis ħuti, speċjalment intom iż-żgħażagħ li tinsabu bħalissa dan is-santwarju qaddis. Żommu ħarsitkom fuq il-Madonna ta' Pino u jtolbuha l-grazzja li tarfu dejjem tagħmlu r-rieda ta' Alla. Alla għandu proġetti kbar fuq kull wieħed u waħda minnkom qed jistennikom biex imexxikom fit-triq tal-Qdusija. Duqu u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Aktar ma ddaquh, aktar qabkom titaxxaq bih. Ħallu lilkom infuskom tintlaqtu minn ħarsu kollha mħabba u qalbkom tiġġennin għalih għax il-ferħ li jagħtikom Alla ma tistgħu issibuh imkien. Li tiltaqa' ma' Alla hija avventura li ma titfissirx li tissorprendik għal ħajtek kollha. Kemm sabiħa ħbiberija ta' Ġesu u kemm paċi ħallilek fa' qalbek. Ippruvaw ersqu leħ u tatuni 100,000 raġun ta' dan li qiegħed ngħidilkom għax min jimxi wara l-mulej mill-qrib kollu qalb mimlija u għena sħiħa bla tarf. Qalbna immaħluq għalih u fih biss issib il-mistriħ tagħha li dinna Sant Wistin. Grazzi tal-attenzjoni ġentili tagħkom. Napprezza ħafna jekk titolbu għalija
u minn naħa tiegħi nwedkom it-talb tiegħi. Eċċellenza, nitolbok tberikni. Ikkun infaħħar għal dejjem Kristu Re.